Membri tal-familja ta' Carmelo Grek, il-Malti li ilu aktar minn ġimagħtejn miżmum mill-Libja, qalu li l-qarib tagħhom jinsab f'kundizzjoni tajba. Huma kisru silenzju għall-ewwel darba wara bosta jiem u fil-kummenti tagħhom irringrazzjaw lill-Gvern Malti u Charles Differ li jirrappreżenta l-Gvern ta' Tobruk tal-li jinsabu f'kuntatt kontinwu mal-awtoritajiet li qed iżommu lil Grek fil-Libja. Carmelo Grek li fil-Libja magħruf aħjar bħala Charlie telaq minn Malta fit-13 ta' Wissu kien arrestat mal-wasla tiegħu fl-ajruport tal-Abrak. U li Grek stqarrew li jinsabu ħerqanin ħafna biex fil-jiem li ġejjin jerġgħu jilqgħu lil missierhom lura Malta. Fil-fatt rapporti f'mezzi oħra tax-xandir qalu li kollox jindika li fis-sigħat li ġejjin Grek jista' jinħeles. Dan wara li fl-aħħar jiem kien hemm żewġ verżjonijiet dwar li xinżamm fil-Libja, min qal minħabba viża u min minħabba traffikar ta' armi. Il-kaptan tal-baħar li għandu madwar 60 sena huwa magħruf sew u għandu relazzjoni tajba mal-komunità Libjana hekk kif il-kriżi tal-Libja għen liċ-ċittadini Libjani. Fi stqarrija l-ġimgħa li għaddiet il-Gvern Malti qal li qed isegwi dan il-każ mill-qrib, filwaqt li wera ċerta kawtela minħabba li każi bħal dawn ikunu sensittivi ferm. Fl-istess ħin tenna l-appell biex ħadd ma jmur lejn il-Libja.